Il-Grupp tal-Armar tal-Parroċċa tal-Madonna tal-Grazzja ta' Ħaż-Żabbar tul dawn l-aħħar 6 ġimgħat ħejjed kors ta' tagħlim tas-sena tal-Presepju lil 15-il persuna. Il-qofol ta' dan il-kors laħaq mal-bidu tan-novena tal-miliet hekk kif dawn il-15-il parteċipant tellgħu wirja ta' presepji fil-maħżen tal-Armar tal-Parroċċa Żabbarija. Net News iltaqa' ma' Ruben Poluccino, teżorier tal-Grupp tal-Armar, li spjega magħna x'kien jikkonsisti l-kors. Kun kors miftuħ iktar u iktar nieħdu pjaċir naħdmu l-presepju flimkien. Issir sejħa mal-avviżi tal-arċipriet fil-qudies u dis-sena kellna bi pjaċir kellna minn tifel ta' 5 snin sa mara ta' 66 sena, ġifieri kienet range naqra kbira u kienet challenge mhux żgħira, imma fl-istess ħin tuħ pjaċir kont il-kors kien ikun nar ta' sibtu għal ofsinhar tara dal-grupp ta' nies kulħadd jaħdem fuq il-grotta tiegħu jew fuq il-presepju tiegħu. Kulħadd jieħu l-idejat minn xulxin, kulħadd jgħin lil xulxin. L-idea tal-kors nibtet wara li membru tal-grupp daħħal presepju għall-kompetizzjoni nazzjonali tal-presepji u klassifika fit-tielet post. Kif rawek il-membri l-oħra għamlu qalb xulxin u din is-sena il-Grupp tal-Armar daħħal 8 presepji mill-kors għall-kompetizzjoni nazzjonali. Fost il-presepji eżebiti hemm 2 partikolari ambjentati f'Ħaż-Żabbar, wieħed minnhom tal-istess Poluccino li magħna spjega l-idea wara l-presepju tiegħu. L-idea kienet li nagħtu bixra tal-presepju fuq stil Malti, ġifieri bil-persjana bil-presepju fit-tieqa, ġifieri bil-bambin fil-gallerija u fl-istess ħin għandu wkoll xeni ta' xi djar jew xi partijiet landmarks mill-Beltan minn Ħaż-Żabbar stess, il-Fontana li sib il-Misraħ, in-niċċa li ssib quddiem il-Mużew tas-Subien u x'tan ambjent għajnieh l-ewwel proċessjoni bil-bambin f'Ħaż-Żabbar. Presepjista ieħor li ambjenta l-presepju tiegħu fl-inħawi Żabbarin huwa Glenn Xwiereb li ma' Net News fihem x'ħajru jagħmel dan il-presepju. Jiena bdejt minn meta kont żgħir dejjem naħdem bil-karta pressa. U għamil żmien kont imma l-mużew dejjem nitgħallem nagħmel presepji u deċidejt nagħmel wieħed bil-ġeblu. Dan l-ewwel darba għamiltu daqshekk fil-kobbor fil-ġeblu u ħadd xena Żabbarija li għadha lejn iktar li żonqor. Aħna nsibuh il-limiti ta' sena nart. Għamiltlu l-ġeblu kollox qasbis jibda jenaraf, u mbagħad għamilt it-tissues bil-kolla tkun kollha bl-ilma, u mbagħad għamiltlu ġibs ċana, għamiltlu daqsxejn kollha u lumi. Ħalli inti tkun tistaħmu iktar malajr u jiġi iktar forma tal-blat. U ma tagħmel żaba ta' trap tal-ġir, tibda tisbuħ u tisfuma dak il-ħin fuq il-post. U mbagħad tibda tara jekk ma tagħmilx jew ħaxix fejn ħadd jiġi post u hekk u tibda timleħ dawn l-affarijiet bil-pasturi, bil-bombli. Fost il-karatteristiċi tal-pajsaġġ Żabbari li jinkluda hemm is-sajjied bl-xbiki dieħel l-art fuq il-lutzu, nisa jbiegħu il-bajt tat-tiġiġ bidwi ġorrit skuk u t-torri ta' Deredin. Il-wirja tibqa' miftuħa sal-ħadd 7 ta' Jannar u tiftaħ kuljum bejn is-6 u d-9 ta' filgħaxija. Filwaqt li fit-tmiem il-ġimgħa u fil-festi il-wirja tiftaħ filgħodu sa nofsinhar.